Il-Partit Nazzjonalista ilu iktar minn 4 xhur mingħajr kelliem għall-kultura. Dan għax wara r-riżenja ta' Joe Cassar li kien kelliem dwar is-suġġett baqa' ma ħatar lil ħadd. Persuni mill-qasam tal-kultura huma urtati kif għax bħalissa ma hemm ebda kontroversja dwar dan il-qasam li minna Busuttil jista' jipprova jieħu kapital politiku, is-settur ingħata l-ġenb. Staqsejna dwar is-suġġett lil viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco li huwa responsabbli mill-ħidma parlamentari. Meta l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jaħtar persuna li titkellem dwar il-kultura, naf li m'għandkomx persuna li titkellem dwar dan. Again, xi ħaġa tkun diskussa fil-grupp ħajġi appuntata fil-ġranet li ġejjin. Kom minn Ottubru bla kelli. Ringrazzjak. Imkejjen fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu ma' One News qalu li fil-waqt li fid-Dar Ċentrali teżisti realizzazzjoni li dinu urtat nies fil-qasam tal-kultura, id-deċiżjoni tmur iktar minn hekk. Kritiċi ta' Busuttil fissrulna kif din hija deċiżjoni oħra li turi n-nuqqas ta' tmexxija tiegħu u l-ħila li jieħu deċiżjoni, għax kontrarju għal kif prova jbenġilha De Marco huwa l-kap li jaħtar il-kelliema. L-imkejjen fakru kif ma' riżenja ta' Joe Cassar kien hemm ukoll il-by-election li rat lil Tony Abela jieħu postu fil-Parlament. Xi ħaġa li Simon Busuttil ma tantx ħagost biha. Biex ma jċaqlaqx l-mijiet u ma jagħti ebda kariga lil Abela ħalla kollox kif inhu u ddeċida li ma jiddeċidix. Biex fl-aħħar mill-aħħar il-Partit Nazzjonalista spiċċa mingħajr kelliem dwar qasam li tgħidx kemm qal huwa għal qalbu u li jġib qabel il-voti.